Spanja offrit illi ddaħħal il-bastiment Open Arms illi issa għandu fuqu madwar 105 immigranti. Il-Gvern Spanjol offra li jitlu f'Alġesira sfiddawl illi is-sitwazzjoni fuq il-bastiment marret għall-agħar. Iżda jirriżulta li l-kaptan tal-bastiment qed jgħid illi f'dawn iċ-ċirkostanzi ma jistax isalpa lejn Spanja u fl-istess ħin hemm xi immigranti li bdew jaqbżu l-baħar bit-tama illi jaslu Lampedusa. Fil-jiem tal-ġimgħa u s-sibt diġà kien hemm numru ta' immigranti li tniżżlu l-Italja, anke jekk il-Ministru għall-Intern Matteo Salvini qal li din hija kontra il-politika tiegħu. Fost dawk li tniżżlu l-Italja kien hemm persuni li kellhom bżonn attenzjoni medika u 27 persuna oħra illi ntqal illi huma taħt l-età. Iżda fil-waqt li kien hemm dawn l-iżviluppi il-bastiment baqa' fl-ibħra Taljani viċin Lampedusa. Dan wassal biex il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez tal-awtorizzazzjoni biex l-Open Arms jidħol pajjiżu bl-NGO li toperaħ hija wkoll NGO Spanjola. Ħafna mill-immigranti kienu salvati fil-Libja fl-ewwel ta' Wissu biex ilhom bejn f'sema u ilma aktar minn ġimagħtejn. 39 oħra kienu salvati ftit tal-jiem wara mill-libra territorjali Maltin u Malta għaliex kienet responsabbilta tagħha kienet lesta iddaħħalhom. Iżda l-kaptan tal-Open Arms irrifjuta għaliex qal li jew kulħadd jew ħadd. Il-kaptan tal-bastiment qal li bħalissa l-immigranti huma mkissra psikoloġikament u bdew jiġġieldu bejniethom. Qal li ma setax jiggarantixxi s-sigurtà ta' dawk fuq il-bastiment. Fuq il-baħar f'sitwazzjoni simili hemm ukoll il-bastiment Ocean Viking b'madwar 350 persuna fuqu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.